Allum, u naħseb anka tara dal-video għax tila li ħanamel dal-video fuq li għaltli. Għaltli anka l-kelma workout, tinstema tqila, work, mux biżejt naħdem għatul il-ġurnata, ħankompli niġi naħdem u nifmek. Għax kif nitkellmu ma' nfuks naħi ħatamel differenza kbira. Issa, allura ħan nitkellmu naqra l-lum kif ħadbiddel workout f'loba jew festa żgħira. Ħan ixxerja magħkom daqsxejn ta' ideja żgħar bażikament, importanti ħafna. Mela, u xi ħaġa li nixtieq nindirizza qabel xejn hija di. Hemm min jaħseb li aktar ma tbagħti, aktar ħaġib riżultati. Fil-fatt jgħidulek no pain, no gain. Dik hija l-akbar ħrafa, ħanerġa' nirrepeti, l-akbar ħrafa, l-akbar gidba li tistgħu tisimgħu. Fl-exercise jekk xi ħaġa qed tikkawżalek uġigħ, pain, dak huwa sinjal ċar kristall li għandek tibdilha jew twaqqafha minnu fih. Li inti tkun qed tagħmel sforz, effort, iva, importanti. Importanti anke speċjalment fil-bidu jkollok tuħ tal-aħam soreness, ma mhux pain u ġieħ. Timmaġinaw xi futboler weġġa siequ waqt il-logħba pereżempju tefaħlu ballu jibqa' jilgħab. Dak billi qed iħoss il-pain huwa qed jagħmel l-ebda gain jekk jibqa' jilgħab. Aħna l-istess, dik importanti ħafna qabel xejn. Mela, u biex aħna fil-verità naslu l-aktar malajr u naslu l-aktar fit-tul, l-importanti mhux kemm inbatu, imma kemm dak li qed nagħmlu, jekk ikun naturalment qed nagħmlu l-effort biżżejjed u qed iħalli r-riżultati u hija sistema tajba, kemm qed nieħdu gost nagħmluh. Ma nafx intom ma jiena tiġrili. Jekk oġġett naf kemm hu bżonn jus, imma niddejjaq nagħmlu ġimgħa ġimgħatej u mbagħad ħanabbanduna kollox. Allura hemm min jgħidli, allura issa mattu daqshekk ħriġt fil-weekend, jew għandi ħafna avvenimenti ma mmurhomx bħal barbecues u hekk. Le, jekk inti dawk l-affarijiet ħadd evithom, nista' nagħtik b'ċertezza kważi millum illi aktar taqbiżlek u tabbanduna kollox u terġa' tmur għall-ħajja l-antika. Mela mhux talli ma tkomplix tagħmel l-exercise u mhux talli ma tkomplix timxi ma' pjanta ikel matul il-ġurnata, talli donnok tivvendika ruħek u tabbanduna kollox. Mela importanti li tibqa' soċjevoli, li tibqa' tagħmel u tmur dawk il-postijiet fejn qed tmur, imma immodera iktar. Mela l-mod tal-kelma jkiena qabel kont nieħu fl-ixkun vodka. Ma nistax nieħu żewġ tazziklita u l-bqija pereżempju jien naf invarja naqra x'qed nixrob dak il-kunċett. Għax iktar ma tagħmel affarijiet estremi, aktar ħataqta' qalbek malajr. Mela, l-aħħar punt importanti ħafna kif nista' workout inġibu logħba jew inġibu festin. Ħatamlu ma' klikka ma' grupp ta' nies. Għax meta inti taqsam l-affarijiet li qed tagħmlu titqu aktar, tieħdu aktar pjaċir, tibdu siq xulxin, titkellmu qabel, titkellmu wara sar isu a social event, sar isu get together, sar isu party żgħir. Apparti minn hekk inti ħadd tmur f'post fejn qed tisma' l-mużika, fejn hemm coach forsi anke tnej illi qed jimmotivawk biex tibqa' dejja u biex l-exercises tagħmilhom aħjar qed tagħmlu letteralment a social event. Ma jkunx aħjar hekk titlef ix-xaħam b'dan il-mod milli tipprova inti tagħmel workout, forsi waħdek, forsi timxi ma li qed tara fuq l-internet, forsi fuq dejjem l-istess magna quddiem it-television, dak huwa boring u dak normalment il-ħafna minna ħajdejjana mhux kulħadd, però ħafna minna. Studji sabu li dak li tagħmel jekk tagħmlu f'ambjent ta' familja, f'ambjent ta' ħbieb, f'ambjent ta' nies li inti tieħu pjaċir magħhom, ir-riżultati ħadd akkwisthom aktar malajr u ħadd akkwisthom aħjar. L-għażla tiegħek.